Awek waraja u l-wall of songs. Wara dil-portiera u l-kantanti kolla jistennew. Ebda minnom ma jafu il-kanzonetti li għawma dan il-ħajt. Dan huwa il-wall of songs. Ma' sinjal tiegħi se tiġru b'kemm għandkom saħħa mingħajr ma toqtlu l-ħadd. U tagħżlu l-iktar kanzunetta li taħsbu li adattata għal vuċi tagħkom. Meta tagħżlu l-kanzunetta tagħkom, tissibu żewġ mill-nies oħra li għandhom l-istess kanzunetta tagħkom u tingħaqdu bħala team. Lesti? 50. 4. 3. 2. 1. Go! Nfakkarkom li jekk jażlu diska li ma toġobhomx, jistgħu jbidlu diska ma' xi ħadd ieħor, ovvjament jekk dak il xi ħadd ieħor jaċċetta li tbiddel id-diska tagħha jew tiegħu. Rajta ġifieri pinpointed mal-ewwel u qed diska proprjament għalija. Naħa minnhom mumkin fadal xi. Proud Mary, are you happy about? I am, I am. So you're proud with your choice, so intom kollha Proud Mary. Awek għandna Proud Mary u nofs. Onestament l-ewwel maċċum bajt lila, għax hija diska emozjonali ħafna u nemmen li kapaċi twassal messaġġ b'saħħtu. Jiena xaqt inbiddilha imma sa nipprovaha. Din issa noħod dajjem. Wall of Songs ġib ħafna ġen magħha. Palissa l-kantanti qed jagħtu mal-kantanti l-oħra li jagħżlu l-istess kanzunetta biex jerġgħu jiġu hawnhekk quddiem il-ġiri għadha u jikkantaw dik il-kanzunetta li jagħżlu. Hemm ċertu kantanti ma' kontenti, oħrajn le. Ma kontenti u lesa ridijat mu flimkien bħala tim biex għada jirġu għawek u jimpressjonaw il-ġaġis.